Il-Knisja tagħmel żewġ festi kbar lill-Ewkaristija, waħda nhar ħamis ix-xirka fil-għaxija u jekk Alla jrid nhar il-Ħadd meta il-Knisja tiċċelebra t-tifkira solenni tal-ġisem u d-demm ta' Kristu. X'inhuwa is-sens ta' din il-festa lill-Ewkaristija? Insellmilkom u nistedinkom għal 184 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Forsi is-sens tal-festa ta' Korpus kif konna jew għadna nsejħula insibuha fit-talba tal-bidu tal-Qudiesa, meta s-saċerdot jgħid o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. L-ewwel parti tat-talba o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ekku Kristu ried iwaqqaf l-Ewkaristija bħala tifkira solenni tal-għotja tiegħu fuq is-salib. Ġesu wedna illi u kien tassew il-ħobs tal-ħajja u jsir il-ħobs ħaj moti għal-bnedmin kollha f'dak il-mument solenni fuq il-Kalvarju, meta sal-aħħar nifs jingħata għalina. U ried illi fil-Qudiesa aħna nerġgħu ngħixu dak il-mument drammatiku ta' mħabba tiegħu lejna. Ried jibqa' verament magħna fil-ħobs li jsir il-ġisem tiegħu, fid-demm li jsir id-demm tiegħu. Dik hija t-tifkira tal-passjoni tiegħu. Fl-Ewkaristija Ġesu jibqa' jingħata għalina. Mhux ta' bxejn allura li fit-tieni parti tat-talba għatina li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Kif nistgħu ma nqimux dan is-sagrament tal-għaġeb. Ġesu li mhux biss jibqa' magħna bħala l-ħobs ħaj, bħala l-ħobs tal-ħajja tagħna, imma Ġesu li jibqa' verament preżenti moti għalina b'imħabba sħiħa għall-fidwa tagħna. Ma nistgħux għalhekk ma nqimux dan is-sagrament u forsi hawn l-qofol ta' din it-tifkira solenni tal-ġisem u d-demm ta' Kristu. Biex hekk inħossu fina l-aħħar parti tat-talba dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inħarsu lejn l-Ewkaristija, nissieħbu fl-Ewkaristija, nitqarbnu bl-Ewkaristija biex dik l-imħabba tremenda ta' Kristu tidħol fina u tagħmilna bnedmin ġodda. Kif wedna hu min jiekol ġismi u jixrob demmi jiena ngħix fih u jgħix fija. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.